Żewġ proġetti importanti fl-oqsma tas-saħħa u l-edukazzjoni kisbu l-konferma ta' fondi Ewropej. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej Ian Borg waqt konferenza tal-aħbarijiet li matula fisser kif 72 miljun euro se jintużaw għal ħabb reġjonali tal-kura primarja f'Raħal Ġdid u għat komplija tat-tieni fażi tal-kostruzzjoni tal-kampus tal-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija l-EMCAST. Il-ħolqien ta' ċentru għas-saħħa reġjonali se jipprovdi kura primarja tas-saħħa lin-nies li jgħixu fir-reġjun tan-nofsinhar bl-ispiża totali tal-proġett tammonta għal 39 miljun euro li minnhom 33 miljun euro huma tal-Unjoni Ewropea. Ovvjament la darba dan iċ-ċentru jitlesta jkun qed jassorbi fih is-servizzi li diġà jingħataw f'Raħal Ġdid, sa dan it-tant il-pazjenti se jkunu qegħdin jingħataw l-istess servizzi li jingħataw illum, ovvjament meta jkollna ċentru miftuħ jkollhom state of the art sabiex ikun jista' jagħti dawk is-servizzi u ħafna aktar. B'dan l-investiment il-kura tas-saħħa primarja se tkun f'pożizzjoni li tipprovdi total ta' 25 servizz mediku fil-waqt li se jingħataw servizzi ġodda li jinkludu teatru ta' emerġenza, klinika dentali, servizz għas-saħħa mentali, klinika għad-dimensja, ambulanza u faċilitajiet ta' kirurġija minuri. Fl-EMCAST se jingħata bidu għal proġett li jinkludi t-tieni fażi tal-bini ta' kampus ġdid bi spiża ta' 33 miljun euro li 31 miljun euro minnhom huma minn fondi Ewropej taħt il-Fond tal-Iżvilupp Reġjonali. Borg qal li dan se jkun estensjoni tax-xogħol li diġà sar fuq il-kampus tal-EMCAST matul din il-leġislatura. Naħseb illi sar ħafna xogħol matul l-aħħar 4 snin sabiex bnejna l-ewwel fażi tal-kampus fl-EMCAST, hemmhekk kellna investiment ta' 18 miljun, it-tieni fażi qed ngħidu li ser tiswa 33 miljun sabiex nibnu 3 faċilitajiet ġodda. Dan il-proġett se jwassal biex l-EMCAST tipprovdi post iktar adekwat fil-waqt li jinxtara l-aħħar tagħmir elettroniku bilan li jipprovdi l-aqwa livelli ta' edukazzjoni għolja lill-istudenti.